Il-Professur Joseph Hainaut għamel isem mhux biss bħala lettur u riċerkatur tal-letteratura Taljana, imma wkoll bitwaqqif tad-Dipartiment tat-Traduzzjoni u l-Interpretar fl-Università ta' Malta. F'din ir-rokna niltaqgħu mal-Professur Sergio Portelli sabiex napprezzaw aħjar il-wirt tal-Professur Hainaut. Il-Profs Joe Hainaut studja Taljan u gradwa fit-Taljan Malta u Firenze u għal ħafna snin għallem il-lingwa u l-letteratura Taljana hawnhekk fil-Fakultà tal-Arti tal-Università. Kellu interessi differenti, kien studjus kemm tal-letteratura kemm tat-teatru Taljan u mbagħad fi żmien ukoll kien jgħallem lill-istudenti tal-Fakultà tal-Edukazzjoni fuq il-pedagoġija tat-Taljan kif l-allima għandhom jgħallmu t-Taljan fil-klassi. Mbagħad iżjed tard lejn l-2003 waqqaf fid-Dipartiment tat-Traduzzjoni u l-Interpretazzjoni, kif kien jismu dak iż-żmien. Din kienet idea illi kienet importanti ħafna. Malta kienet waslet biex tissieħeb fl-Unjoni Ewropea, il-Malti intażel bħala lingwa uffiċjali u allura f'daqqa waħda sibna ruħna fi ħtieġa kbira ta' tradutturi u interpreti imħarġa professjonalment biex ikunu jistgħu jaħdmu għall-Unjoni Ewropea kemm mal-istituzzjonijiet kif ukoll fuq bażi freelance minn Malta. Dan huwa għarfu u ħoloq id-dipartiment. Għall-ewwel il-kors kien jaqgħad kemm it-traduzzjoni kemm l-interpretazzjoni u mbagħad dawn iż-żewġ oqsma ġew mifruda għaliex jirrekjedu ħiliet differenti u għalhekk kien hemm speċjalizzazzjoni u dejjem kien miftuħ biex il-kors ikollu kurrikulu illi jkun jaqbel tajjeb ma' dak illi jagħmlu barra minn Malta l-universitajiet oħra u dejjem ħadem ħafna biex il-kurrikulu tad-dipartiment tagħna jitjieb u jiġi rikonoxxut ukoll anke fuq bażi internazzjonali. Il-kontribut tiegħu fl-Istitut Taljan kien ġej mir-riċerka tiegħu, pereżempju dwar il-teatru f'Malta, teatru bit-Taljan f'Malta li ħareġ ktieb ukoll fuq dan l-argument, kiteb ukoll xi xogħlijiet dwar poeti u kittieba Maltin bit-Taljan, kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Naturalment ta' ukoll kontribut kbir għat-Taljan f'dak li għandu x'jaqsam mal-preparazzjoni, mal-formazzjoni tal-allima. Ġifieri għal ħafna snin l-allima tat-Taljan li gradwaw mill-università kienu gwidati minnu u biex ikunu jistgħu jagħtu l-aħjar servizz, l-aħjar taħriġ lill-istudenti fit-Taljan. Meta t-Taljan kellu numru kbir ħafna ta' studenti, kien suġġett popolari ħafna fl-iskejjel u anke fil-livell post-sekondarju. Naturalment hu ġie rikonoxxut ukoll mill-Gvern Taljan illi taħ it-titlu wkoll ta' Kavaliere della Repubblika u dejjem baqa' anke meta qaleb għall-qasam tat traduzzjoni u l-interpretazzjoni dejjem baqa' marbut ħafna mal-kultura Taljana, mal-lingwa Taljana u kien interessat ħafna f'dan il-qasam. Ta' min isemmi wkoll li l-Prof Hainaut għal żmien kien ukoll il-President tal-Assoċjazzjoni Internazzjonali dei Professori di Taljano li hija assoċjazzjoni internazzjonali ta' studjużi tat-Taljan u kien il-president tagħha għal ċertu żmien. Ġifieri kellu wkoll rikonoxximent internazzjonali tal-kwalitajiet tiegħu bħala akademiku tat-Taljan. Jiena naħseb illi fuq livell akademiku l-Università żgur ħajbqa' nfakkar għal kontribut li ta' Taljan u għat-traduzzjoni. Naturalment, il-Dipartiment
tat traduzzjoni u l-interpretazzjoni jaraħ bħala l-fondatur tiegħu u aħna nagħmlu minn kollox ukoll biex dan mhux biss nirrikonoxxuh imma biex nagħtuh onur għaliex din l-idea li kellu, din l-intuizzjoni li kellu tat il-possibilità biex il-Malti ukoll jiżviluppa bħala lingwa li mhux biss hija lingwa li fiha issir traduzzjoni imma wkoll lingwa illi iżżomm ma' ġurnata mal-ħtiġijiet kontemporani. Ġifieri dan huwa importanti ħafna. Mill-lat uman naħseb li jibqa' nfakkar żgur għall-umanità tiegħu u għall-mod ta' kif kien jilqa' lil kulħadd u kien jinkoraġġa ħafna lill-istudenti u kien ikollu għal qalbu ħafna il-progress tagħhom u kien jieħu sodisfazzjon kbir meta jarhom jiġu magħżula pereżempju biex ikunu interpreti mal-Unjoni Ewropea u jaħdmu wkoll bħala tradutturi Brussell, Lussemburgu u anke Malta jilħu ċertu pożizzjonijiet ta' prestiġju. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.